Tissokta l-kontroversja u l-inċertezza bejn il-Prim Ministru u l-Ministeru tal-Edukazzjoni, l-MUT u l-edukaturi dan fid-dawl tal-istrajk ta' tnejn li ġej li tħabbar l-4 filgħaxija. Net News għal-kummenti tal-President tal-MUT Marco Bonnici fej spjeganna għal-issejħu l-istrajk nazzjonali ta' tnejn. Fatti huma ċari, u mhux qed ngħiduhom aħna biss, aħna l-bieraħ il-membri bdew itellaw sections tal-att u ma stess bdew jispjegaw. U l-interpretazzjoni hija ċara dak li qegħdin ngħidu aħna. Li qed ngħidu aħna fuq dawk it-8 punti finalment. X'aħna ma semmejniex punt wieħed biss ma semmejna numru ta' punti. Issa rigward se jagħmel il-Ministeru dika jaraw aħna azzjonijiet tagħna ħanoħduhom. Diġà semmejna ovvjament għandna l-istrajk nhar it-tnejn, l-istrajk nazzjonali prattikament għax qed naqtu l-iskejl kollha u anke postsekondarji anke terzjarji. Intant aħna ħadna l-kummenti ta' Joseph Muscat bil-Prim Ministru jgiddeb il-MUT dwar il-warrants u jgħid li l-Union qed tagħmel miżinterpretazzjoni tal-att il-ġdid. Hemmx miktub hekk fl-avviż legali li tista' nassigura illi jew titneħħew xi warrants jew illi min għandu warrants irid joqgħod japplika għalih kull sena ma nbidel xejn mill-liġi tal-2006. Nemmen hija kwistjoni ta' miżinterpretazzjoni. Intant din il-Kamra tal-Aħbarijiet ħadet il-kummenti ta' Marco Bonnici fejn qal il-fatti huma ċari fejn huwa wkoll ikkkontradixxa mhux biss dak li qal Joseph Muscat iżda wkoll l-istqarrija mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Il-Gvern fl-ebda ħin mu qed jgħid li finalment ħajkun qed jikkanċella dak li nkiteb. Il-Gvern qed jgħid ħajspjegana, ħajurina. Aħna mhux spjega rridu. Aħna nafu x'inkiteb, ġibna interpretazzjonijiet kollha, inkluż dawk legali, nafu x'hemm u dak ma jridx jibqa' hemmhekk. U aħna ovvjament urtati, għax dina kien se jgħaddina biżmien prattikament, ġifieri dina kienet se tgħaddi l-liġi, kienet diġà qiegħda fit-tieni qari, għax tajjeb ngħidu dina id-datata Ġunju jew Lulju, 4 ta' Lulju kienet datata. Kienet se tgħaddi mingħajr ma ndunaw, kieku ma ndunajniex mill-ewwel aħna. Kieku dik kienet tgħaddi u prattikament insibuhom wiċċna bil-problemi kollha kienet se ġġib magħha. B'reazzjoni għal dan kollu l-Fakultà tal-Edukazzjoni fih dan l-Università ta' Malta qalet li hemm inċertezza fuq il-warrants tal-edukaturi u kompliet fuq dak li qalet l-MUT u kif ukoll fuq l-appoġġ li l-Forum Unions Maltin qed jagħti lill-MUT. Dan ikompli saħħaħ il-pożizzjoni. Ġifieri m'aħniex qed noħolmu. M'għandna ebda intenzjoni, aħna hemm il-fatti miktubin, kulħadd jista' jixtar u jara x'hemm miktub u sem konferma kemm il-forum li organizzazzjoni ovvjament ta' Unions Maltin u kemm ukoll mill-fakultà li prattikament sostniet dak li qed ngħidu aħna. U dik hija xi ħaġa li hija pożittiva għax hemm moviment issa li qed jgħid dan il-gvern li dan ma jistax tibqa' għaddej bih kif qed tipproponi. Fl-istess qarrija, il-fakultà qalet li l-att tal-edukazzjoni propost jirrikjedi aktar ħsieb u għandu jpoġġi lil għalliema u lil edukaturi fiċ-ċentru tal-istess att. Il-ħamis filgħodu stess fuq Twitter il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idro Ndalija qal li lejlet il-Jum Internazzjonali tal-Għalliema il-Gvern aktar moħħu biex jimminima l-professjoni tal-edukaturi. Fl-istess reazzjoni għal dan Marco Bonnici sostna li dawn l-emendi fl-att sieħduna lura l-qabellat tal-1988. L-att tal-1988 li kien sar minn Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien fejn l-għalliema u l-edukaturi kienu kisbu l-professjonalità tal-impjieg tagħhom. B'dawn l-emendi dan kollu se jintilef u l-għalliema se jkunu f'teddida. Għada għandna ġurnata se għandna tal-uttu aħna għall-professjoni, għada supposti World Teachers Day, kommemorazzjoni mondjali tista' tgħid. Però aħna minna ħatana m'għandniex niċċelebraw għax aħna naraw id-dalat jista' jġib piż kbir fuq l-edukazzjoni u ħajerġa' lura l-arloġġ prattikament qabel in-1988 meta kien hemm il-kisba professjonali għall-edukaturi u ovvjament issa tingawdu minnha. Il-ġemal tal-ottu u l-membri tal-Union ġew imħeġġa jilbsu xi ħaġa sewda u jibdlu l-profilli tagħhom fuq il-medja soċjali għal ritratt provdut mill-istess Union dan biex ikompli juri t-teddida li tinsab fiha il-professjoni tal-għalliema u kif ukoll dik tal-edukaturi.